Il-Bank Ċentrali Ewropew kif kien diġà mbassar ħabbar li qed jolli t-tlet rati ewlenin tal-interessi b'0.25 punti perċentwali bħala parti mill-isforzi biex jikkontrolla l-inflazzjoni li qed tolqot ħażin il-parti kbira tal-pajjiżi Ewropej u jerġa' jqarribha l-mira ta' 2% fuq terminu medju. Id-deċiżjoni ttieħdet fid-dawl tal-pressjonijiet ġodda fuq il-prezzijiet li qed jinħolqu mill-gwerra fil-Lvant Nofsani, b'mod partikolari permezz taż-żieda fil-produzzjoni tal-enerġija u l-piżijiet inxteħtu fuq il-familji u n-negozji. Dan bl-eċċezzjoni ta' Malta fejn il-Gvern Laburista żamm il-prezzijiet stabbli sa mill-2022 permezz ta' sussidji. B'effett minn l-erba' li ġej 17 ta' Ġunju r-rata tal-faċilità tad-depożitu se titla' għal 2.25%, ir-rata tal-operazzjonijiet ewlenin tar-rifinanzjament għal 2.4% filwaqt li dik tal-faċilità tas-serf marġinali se tkun ta' 2.65%. Skont l-aħħar miri tal-esperti fiż-żona euro, l-inflazzjoni ġenerali mistennija tilħaq medja ta' 3% din is-sena, iżda tinżel għal 2.3% fl-2027 u tasal għal mira ta' 2% biss fl-2028. Bil-maqlub, skont l-aħħar ċifri pubblikati, ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta diġà tinsab fil-livell ta' 2.1%. Fl-istess ħin, il-Bank Ċentrali Ewropew ukoll qed jistenna li l-ekonomija taż-żona euro tkompli tikber b'ritmu aktar kajman, tant li mhux se tiżdied biżjed minn 0.8% fl-2026, 1.2% fl-2027 u 1.5% fl-2028. Dawn huma ferm aktar baxxi minn dawk imbassrin qabel minħabba l-impatt tal-gwerra fuq is-swieq tal-komoditajiet, il-poter tal-akkwist tal-familji u l-fiduċja tan-negozji u l-konsumaturi. Mill-ġdid, pajjiżna differenti minn bosta stati oħrajn għandu l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku fejn l-ewwel kwarta din is-sena rreġistra 4.3% u ġie deskritt bħala l-best in class wara ċ-ċifri tal-Eurostat. Min-naħa l-oħra l-Bank Ċentrali Ewropew wissa li l-prospetti ekonomiċi Ewropej għadhom inċerti, waqt li min-naħa hemm riskju li l-inflazzjoni tkun ogħla milli mistenni, fuq in-naħa l-oħra hemm riskju li tkabbir ekonomiku ikun aktar dgħajjef. L-effetti fit-tul tal-gwerra se jiddependu fuq kemm iddum il-kriżi, kemm ikunu qawwija żiediet fil-prezzijiet tal-enerġija u kemm dawn l-effetti jinfirxu għall-bqija tal-ekonomija. Il-Kunsill Governattiv tal-Bank Ċentrali Ewropew qal li se jkompli jsegwi l-iżviluppi ekonomiċi mill-qrib u jieħu deċiżjonijiet pass pass skont id-dejta ekonomika u l-finanzjarja li tkun disponibbli. Sostna li lest juża l-għodot kollha disponibbli fil-mandat tiegħu biex jiżgura li l-inflazzjoni terġa' tistabilizza ruħha fil-livell ta' 2% u biex iżżomm it-tħaddim bla xkil tal-politika monetarja fiż-żona euro.